Dik li kellha tkun ġurnata xogħol normali għal ħaddiema tal-impjant tal-Easygas f'Ħalluqa ħadet xejra differenti kif għal-ħabta tas-7:30 tas-Sibt filgħodu ħsarat fuqet mill-bowsers tal-kumpanija waslu għal ħruġ ta' 11-il tunnellata ta' gass LPG. Azzjoni fuqta tal-impjeganti tal-istess impjant kienet strumentali biex ġiet evitata l-possibilità ta' splużjoni. Kif l-ewwel reazzjoni tagħhom kienet li joħorġu u jalqu t-toroq tal-madwar kif il-karozzi li kienu għaddejn setgħu iwasslu għal splużjoni. Fuq il-post issejħu numru kbir ta' pulizija li jalqu ż-żona tal-madwar b'600 metru mad-dawra tal-impjant. Tim mediku immexxi mit-tabib Dr. Jonathan Joslin kien preżenti wkoll biex jassisti lil membri tal-Protezzjoni Ċivili f'każ ta' inċident minħabba l-periklu li kienu qed jaħdmu fih. Id-direttur tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, is-Sur Emanuel Bsajla, spjega l-ħidma intensiva tal-Protezzjoni Ċivili li fiha kienu involuti 6 vetturi tat-tifi tan-nar, 18 il-pumpir u 5 uffiċjali, illi f'operazzjoni ta' 5 sigħat intużaw xejn inqas minn 280,000 litru ta' ilma u 2000 litru ta' fom biex il-gass infirex miż-żona tal-impjant b'mod sigur u b'tali mod li ma jħux in-nar. Minħabba l-kwantità ta' ilma użata kellhom jinfetħu numru ta' fire hydrants miż-żona tal-impjant kif ukoll ġew majta numru ta' bowsers privati biex jissupplixxu aktar ilma. Tipprova tagħlaq il-valvi l-ewwel prattikament imma ma stajniex nagħmluh, allura tkun trid tħalli l-gass joħroġ u fl-istess ħin ittieħ l-ilma u l-foam biex il-vapors traqqadhom kemm tista'. Min barra l-ħidma intensiva fl-impjant, diversi membri tas-sezzjoni tal-ħażmat għamlu ħafna spezzjonijiet tal-arja fil-fabbriki tal-madwar, kif ukoll fir-residenza San Vincenz de Paul. Neħdu samples tal-akwati, anki San Vincent de Paul ħadna bħala prekawzjoni imma rriżultanna fin-negattiv. Dwar il-każ infetħet inkjesta mixjija mill-Maġistrat Claire Stafraċi Żammit.